Jan u x-xalata huwa ktieb kbir b'kitba ta' Mary Grace Fenech u b'illustrazzjonijiet ta' Sue Flask. It-tim tagħna ltaqa' ma' Mary Grace sabiex jitkixxef aktar dwar din il-pubblikazzjoni. L-istorja titratta dwar l-ambjent kif dawn il-kreaturi li huma l-protagonisti ta' dal-ktieb juħdu pjaċir fin-natura u juħdu gost man-natura, fl-ambjent naturali tagħhom. Issa Jan u x-xalata poġġejt il-kelma xalata mhux sempliċement biex impoġġi xalata, imma biex jattira tfal għax rid nollih fuq livell aktar għoli milli wieħed ħareġ u ħagost. Allura meta ħajara Jan u x-xalata tfal jiftakru il-kelma xalata x'inhi li juħdu ħafna gost u għalhekk iktar jorqothom. Barra minn hekk għażilt ukoll il-farfett, il-granċ li huwa bil-Malti nsejħulu qabru u iż-żrinċ mill-fawna Maltija biex bekk jibqa' stampata aktar f'moħħi tfal. Issa l-istorja titratta fuq dawn il-kreaturi ħarġu ma' Jan marru xalata. Fil-ktieb provajt ngħaddi ħafna azzjoni fejn il-farfett titir fuq il-fjuri, il-granċ joħroġ mit-toqob biex ikun hemm dik l-azzjoni ħalli tfal iktar jinġibdu u jidħlu fil-karattri. Fejn imbagħad żvolġiet l-istorja, morna fil-plott, fiċ-ċentru tal-istorja fejn kien hemm xi ħaġa li dina kienet id-diffikultà il-problema tal-istorja fejn tifla ridet taqbad da żrinċ huwa protett, ħadet il-parir tomma, ma ħallitux ġo kaxxa magħluq mudlam, kien hemm l-emozzjoni, id-dwejjaq ta' dan iż-żrinċ, bda jikbi, tarawh fl-istampi, l-illustrazzjonijiet ikellmuk, u mbagħad ħarbitu, tagħtu l-libertà. Jien ġej ispirata wkoll din l-istorja mit-tifel tat-tifla meta kien żgħir, iħobb il-kreaturi fl-ambjent naturali tagħhom, jien trabbejt ukoll fl-ambjent ta' natura, il-kalkara fuq il-blat min jaf kemm faru il-għadajjar bl-ilma u l-lellux u l-qarsu, allura baqa' stampat ukoll f'qalbi. U rrid inwasslu l-tfal tal-lum li llum moħħhom ħafna mhux qed ngħid xejn kontra l-kompjuter imma laqas qed iħallu ftit tal-ħin li igawdu n-natura ta' madwarhom. Kultant laqas jindunaw li hemm l-għelieqi madwarhom u l-fjuri u n-naħal u daw il-kreaturi sbieħ għax ikunu medin fuq affarijiet tat-teknoloġija f'idejhom wisq. Allura jiena rid li din tkun xalata, veru xalata. Iva nafx nagħmlu immorru xalata għal Jan. Jan mar isib l-żrinċ, l-farfett u l-granċ u hekk għamlu marru xalata. Il-farfett erħilu jtir minn fuq fjura għall-oħra. Iż-żrinċ ħa pjaċir għad-del tal-qasab. Il-granċ beda jidħol f'kull ħofra li jsib u joħroġ minn oħra. Jan libes il-beritta u n-nuċċali tax-xemx poġġa bil-qiegħda għad-del tas-siġra. Wara ftit beda jiekol biċtejn ħobs biż-żejt u t-tadam. Xi fuq dan il-ħobs, dan kollu niklu. Kemm qed jieħdu pjaċir, sħabi? Ara naqra xjola l-fuq u jisfen il-farfett. Ara żrinċ raqda raqad xjonħor. Fejn mar granċ? Fejn mar? X'waħda din? Ara fejn qiegħed jabrikkun. F'dik l-għadira jdur il-ħofor kollha tagħha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.